Għax staqsejnih mistoqsijiet fuq it-tema tal-korruzzjoni f'pajjiżna, il-Ministru Michael Farrugia rrifjuta kategorikament li jwieġeb mistoqsijiet importanti dwar l-anzjani li hu politikament responsabbli minnhom. Ministru, għandi xi mistoqsijiet fuq il-anka Issa kellek opportunità. Fuq id-dekasseru tiegħek, Ministru. Kellek kull opportunità. Jekk jogħġbok ħaniġbdu filma tiegħu. Kellek kull opportunità. Ġurnalistik, Ministru. Ma tridx twieġeb. Lill-Ministru Farrugia ridna nistaqsuh informazzjoni importanti dwar is-sitwazzjoni tal-Covid u t-tilqim fost l-anzjani. Ridna nistaqsuh ukoll kemm huma l-anzjani li tlaqmu mill-bidu tal-proċess sa issa. Ridna nistaqsuh kemm minnhom ħadu iż-żewġ dożi tal-vaċċin. U anki kemm hemm anzjani li huma pożittivi għal Covid-19 fid-djar tal-anzjani bħalissa. Iżda Michael Farrugia jidher li ma kienx komdu iwieġeb il-mistoqsijiet li hu bħala Ministru u obbligat iwieġeb. Minflok qal biss li kellna ċans u baqa' jaħrab milli jwieġeb minkejja li suppost u dmir tiegħu li jagħmel dan. Ministru, għandi xi mistoqsijiet fuq il-anka Issa kellek opportunità. Fuq id-dekasseru tiegħek, Ministru. Kellek kull opportunità. Jekk jogħġbok ħaniġbdu filma tiegħu. Kellek kull opportunità. Ġurnalistik, Ministru. Ma tridx twieġeb. Kristina Majra għal Net News.